L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jsiru ħafna sinjali u mirakli fost il-poplu. Huma l-koll qalb waħda kienu jinġabru flimkien fil-portiku ta' Salamun. U ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jissieħeb magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. L-att ta' dawk li kienu jemmnu fil-mulej, kemm irġiel, kemm nisa, kien dejjem jiżdietu joktor. Hekk li kienu wkoll iġorru il-morda tagħhom fuq solot u mtieraħ u jqedwhom fil-pjazzezz biex x'injgħaddi Pietru jaqa' imqarr id-dell tiegħu fuq xi ħadd minnhom. In-nies kienu jiġu mill-bliet ta' madwar Ġerusalemm, iġorru l-morda u dawk kollha li kienu maħkuma mill-ispirti mnitsa u l-koll kienu jitfejqu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Ejja nitolbuk mulej salvana. Ejja nitolbuk mulej għatina r-risq. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Inberkukom minn dar il-mulej. Jaħwe u Alla u d-dawl tagħna. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, ħukom u sieħeb tagħkom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Ġesu, jinsibt ruħi fil-gżira jisimha Patmos minħabba l-kelma ta' Alla u x-xhieda ta' Ġesu. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u minn warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba jgħidli kull ma tara niżlu fi ktieb u ibatu lis-seba' knejjes. U jiena dort biex nara min kien qiegħed ikellimni. U kif dort rajt 7 kandelabri tad-deheb. U fin-nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem li jibes libsa twila sawit saqajħ b'sidru imħażżem bi ħżiem tad-deheb. Jien kif rajtu waqajt qisni mejjed f'riġlejh. Iżdu ressaq idu l-leminija fuqi u qalli tibżax, jienu l-ewwel u l-aħħar. Jiena l-ħajj. Jien kont mejjed wara, jien issa ħajj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infietaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Ikteb kull ma tara, kemm il-ħwejjeġ li hawn issa u kemm dawk li se jiġru l-qudiem. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar filgħaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Kif qal hekk, urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom islim għalikom. Kif il-missier bat lili,
hekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li iżommhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu it-Tawmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lil-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqejjed sibej fuq il-marka tal-imsiemer u idi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qatt f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Mbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u ara jdejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu u l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej.